primarja Gauci, kont immur l-iskola primarja u sekondarja tar-Rabat, għamilt kors tal-Pathway, Computer u Basic Officer u dawk għamiltom l-MCAS. Marija Gauci kienet studenta l-MCAS tal-diversi snin fejn tħarġet fuq suġġetti vari fosthom l-Ingliż, il-Malti, il-Matematika u l-ICT u wkoll fuq ħiliet vokazzjonali. Waqt dawn il-korsijiet Marija wkoll kellha il-work placements li kienu jsiru b'mod regolari matul is-snin u ħadmet dejjem f'postijiet fejn jagħmlu office work bħala office worker. Marija dejjem uriet kemm hija biżla, kemm hija organizzata u tieħu inizjattiva. U Marija ma qatat qalba anke meta x-xogħol kien jibes u jitlob ħafna dedikazzjoni, ħafna paċenzja, qatt ma qatat qalba u qatt ma garret fuq l-ammont ta' xogħol li titgħamel. Il-nina fil-Marija 5 snin ilha taħdem hawn ukoll 5 snin x-xogħol tagħha huwa bħala kitchen helper. Filgħodu tibda billi tagħmel l-imwejjed tal-anzjani, mbagħad tibda billi tkompli bil-ħobs, tagħmel għan-night u għall-breakfast tlestihom. Wara li tlesti dawk, tgħinha fil-preparazzjonijiet tal-lunch, tgħinha billi tagħmel it-trolleys u l-platti f'posthom, tgħinha li jkun hemm bżonn bħala persuna. Dejjem kuntenta, dejjem titħaq, ferriħija, għandha karattru li bil-fors tħobba. U wkoll dejjem tara kif tkun kreattiva, fil-fatt naf li timla l-ħajja tagħha b'ħafna esperjenzi sbieħ u pożittivi. Jiena żlefina u kont imur misal sewada studio meta kelli 7 snin. Kont għadni membru ta' l-Opening Doors u Special Olympics. U mdejden sem ħafna shows f'Malta u leagues. Din is-sena 2018 kont parteċipajt f'arti Vitae u għamilt video ma' Zefin Costa. Jekk inkunu għadin nagħmlu xi koreografija li nkuni ma għamilta hi tiftakara preċiż u nħares naqra lejha. Marija dejjem uriet sens ta' dedikazzjoni lejn il-prattika tagħha, kif ukoll sens ta' motivazzjoni biex tkompli ttejjeb il-kwalità artistiċi tagħha. Nħobb hemm fil-powl fix-xitwa u fis-sajf immur il-baħar. Nħobb insajjar ħafna u tallimt ukoll ngħid fix-xogħol tad-dar u saqqir il-pjanti. X'in issir tafa u hi taċċettak ukoll daqshekk. Għandek ħabiba l-omrok.